Il-Partit Nazzjonalista lest jieħu passi legali biex jassigura li min instaraq mill-arms jieħu flusu lura. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Idrien Delija ddikjara dan meta kien intervistat minn Frank Psajla fil-programm Iswed fuq l-Ambjat illi xandar fuq Net Television. Ma nix għanifqaw, ħanibdew niġbdu l-informazzjoni, nassu fuq il-gvern, nafsu fuq il-gvern, namlu pressjoni fuq il-gvern, jew il-gvern ħajċedi għal dik il-pressjoni, tiġa ktibna lill-awtoritajiet ikkonċernati, tiġa morna għand l-awtoritajiet ikkonċernati, jekk ma jeħdux azzjoni huma remedjali, ħanieħdu azzjoni aħna u ħanibqgħu ninsistu b'kull mod legali biex inġibu lura l-flus li saraq il-gvern mingħand il-gvern għall-familji Maltin u Għawċin. Dan il-pass se jkun jista' jseħħ wara li l-Partit Nazzjonalista ħal inizjattiva li jiċċekkja l-kontijiet tad-dawlu l-ilma ta' diversi konsumaturi u nstab illi 80% qegħdin iħallsu aktar milli suppost b'diskrepanza li tvarja bejn is-6 euro u s-600 euro. L-effett, ħalli ma nkunx tekniku ħafna, il-gvern qed jisraq b'mod metodiku lill-familji Maltin u Għawxin. Minn ftit u minn ħafna. Ħannibqgħu għaddejn sakemm jirnexxilna, jekk ma jirnexxilniex għax il-gvern iwebbes rasu, kif jidher li qed iwebbes rasu fuq ħafna affarijiet, inwedu minn issa illi l-ewwel ħaġa li jagħmel gvern nazzjonalista jekk fdat bil-governanza ta' Malta li jrott lura dak li nstaraq mill-familja Maltin u Għawċin. Idrien Delija qal illi jekk il-gvern se jibqa' ma jeħux azzjoni, gvern nazzjonalista se jkun hu l-vuċi taż-żgħir f'pajjiżna u l-partit se jkun mill-ġdid il-partit tal-ħaddiema. Kull min jiġi jkellimni l-ansaq seħien, il-politika tiegħu u l-kulur tiegħu. Ħafna nies jew jgħidulek jien nazzjonalist minn ġofhom jew jgħidlek imma jiena Labor ta' ma jinteressanix. Aħna Maltin, aħna Għawċin, aħna għandna dritt illi ngħixu ħajja deċenti. Il-koll kemm aħna. Il-gvern għandu obbligu illi dak jiggarantih. Il-ġid joħolqu in-nies u n-negozjanti. Il-faqar qed joħolqu il-gvern. Għax mhux qed jieħu miżuri, mhux qed jieħu passi biex jara li l-ġid qed jitqassam b'mod ġust. Idrien Delija waqt il-programm tkellem ukoll dwar Għawdex fejn qal li l-Partit Nazzjonalista jrid li Għawdex tkun meqjusa bħala reġjun u bekk tibbenefika minn fondi u flus tal-Unjoni Ewropea u filwaqt li l-fiber optic cable jeħtieġ li jsir mingħajr dewmien. Idrien Delija tkellem ukoll dwar il-ħaddiema barranin f'Malta, in-nefqiet esaġerati tal-Ministru Chris Cardona barra minn Malta, is-sitwazzjoni fil-korp tal-Pulizija u l-pensjonijiet.